Dawk kollha li jħobbu l-istorja żgur li dejjem xtaqgħu jmorru lura fi żmien biex jgħixu avvenimenti importanti tal-istorja ta' Malta. Dan se jkun possibbli għal dawk li jżuru dar il-Mediterran grazzi għal proġett Reliving the Sacra Infermerija li permezz ta' app interattiva se jesperjenzaw l-użu li kellu l-bini fi żmien il-kavallieri u anki wara li dawn telqu minn Malta. Il-kap eżekuttiv ta' dar il-Mediterran, Pierre Fenech, spjeganna li dan se jsir permezz ta' teknoloġija interattiva avvanzata li se turi biċċiet mill-istorja quddiem il-viżitaturi. Permezz tal-mobile tiegħek jew jekk m'għandekx mobile tablet jew tieħu tablet minn għandna, inti se tkun tista' iddur bħalma ddur bħalissa, però mhux biss tara s-sala kif inhi, imma inti tixel il-lab tiegħek u tara dak li kien isir dak iż-żmien. Ġifieri ħatara l-kavallieri dewwu lill-pazjenti, se tara il-ħajja kif kienet 400 sena ilu. Kull naħa tal-binja se tkun aċċessibbli għal viżitaturi u għalhekk hemm bżonn ta' xi interventi infrastrutturali biex kollox jimxi sew. Fenech qalilna li l-attrazzjoni ewlenija se tkun dik ta' fuq il-bejt tal-binja. Se jkollhom iċ-ċans li triggerjaw lura, jmorru lura fi żmien għal pereżempju għall-invażjoni tal-Ottomani fil-Grand Harbor tagħna, imorru lura jaraw il-konvoj ta' Santa Maria Dieħel, ġifieri jaraw qudiemhom dak il-ħin. Bl-istess app inti x'inħatoll il-mobile tiegħek u tagħmlu pereżempju quddiem Fort Ricasli. Se titla' ġifieri automatically se titla'lek li hija Fort Ricasli imma mhux biss se tiġi il-guide u se tispjegalek Fort Ricasli x'kien isir għal xiex inbena u tibqa' sejjer kollox, jiġri għandek Bigi, għandek Sant'Angelo. Huwa mistenni li l-proġett sieħ jintemm qrib l-2018 meta l-Belt Valletta tkun il-Kapitali Ewropea għall-Kultura. Din se tkun esperjenza unika għat-turisti li s'issa għadu qatt ma kien hawn bħalha fl-Ewropa. Ġifieri hemm xi ħaġa simili l-Amerika, però mhux fuq id-dimensjoni li ħanagħmlu aħna.